F'intervista fuq One Radio il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela tkellem dwar kif l-arkitetti tal-pjanijiet lokali tal-2006 li bihom Art Vergine daqs is-Siġġiewi spiċċat ingħatat għall-iżvilupp u ma dawk l-aktar qrib ta' Bernard Grech li jfasslu l-politika ambjentali tal-Partit Nazzjonalista. Fost dawn hemm Ray Bezzina Lit il-leminija tal-kap tal-Oppożizzjoni u Chris Chantar li ġie appuntat bħala rappreżentant tal-Partit Nazzjonalista fuq il-Bord tal-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi. Il-mexxej Laburista qal kif dwar dan kollu Bernard Grech iddefenda il-pjani u qal li kienu tajbin. Il-kwistjoni hija waħda ta' kredibilità. U mufakkar kif ftit tal-jiem jew ftit tal-ġimgħat ilu l-kap tal-Oppożizzjoni qal li toqgħodx iġġib skuża bil-pjani tal-2006. Imma ftit tal-jiem ilu jien meta rajt ġie rapportata possibbli għalhekk tgħidli l-ewwel tlek ma kont sorpriż, imma iva l-ewwel reazzjoni kienet possibbli għalhekk imbagħad tħan nisma' x'qal. U hekk qal, mhux talli iddefenda il-pjani tal-2006, talli qal li kienu tajbin. Il-Prim Ministru refera għal żjara li jagħmel għand il-kumpanija Toli din il-ġimgħa li qed tibbenefika mill-inċentivi tal-Gvern biex l-operat tagħha ma jkollux konsegwenzi fuq l-ambjent ta' madwarna. Xi ħaġa li vera laqtitni kienet il-mod ta' kif il-produzzjoni il-manifattura on-site hija waħda li jagħtu priorità assoluta lil kredenzjali ambjentali. Fis-sens illi dik il-produzzjoni il-manifattura hija waħda li ma toħloqx jew toħloq mill-anqas emissjonijiet. Kien hawn nisemma kif dan il-Gvern jemmen fi żvilupp sostenibbli u kif postijiet li kienu miżbla issa nbidlu fi spazji industrijali, preferenza għal dik f'Ħalluqa. Eżempju preċiż ta' kif aħna b'mod nemmen innovattiv minn miżbla se noħolqu spazju industrijali ġdid u spazju li ħajkun allokat ukoll lil faċilitajiet sportivi. Huwa proġett kbir u mela mhux proġett kbir imma qed jirnexxilna dik li dari kienet tintuża bħala miżbla illum minna se noħolqu spazju industrijali.